L-erba' ferja ta' wara l-Epifanija, qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 6, versi minn 45 sa 52. F'dak iż-żmien, wara li Ġesu kien għadu kemm għamel il-miraklu ta' tkattir tal-ħobż, minnu fih ġal lid-dixxipli tiegħu jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru x-xatt ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Wara li sellmilhom u ħallihom tala fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija, id-dgħajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u hu waħdu l-art. Kif rom jitħabtu jaqtfu għax kellhom ir-riħ għal wiċċhom, għal xi raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u ried jgħaddihom. U marawh miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma u qabdu jgħidu għax il-koll tbeżżaw kif rawh. Iżda hu minnu fih kellimhom. Għamlu l-qalb, jiena hu, tibżaw xejn. Imbagħad tala' ħdejhom fid-dgħajsa u r-riħ waqaf u komplew tnixfu fihom infushom bil-għaġeb għax il-miraklu tal-ħobż ma kinux femuh imma moħħhom kien magħluq. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Il-mulej jidher distanti meta aħna fil-bżonn. Kien Ġesu innifsu li bagħat lid-dixxipli fuq id-dgħajsa. Meta kienu qed jaffaċċjaw il-maltemp, minkejja li hu ma kienx magħhom fid-dgħajsa, kien qiegħed iħarishom permezz tat-talb tiegħu. Meta ntebaħ li kienu jinkwetaw għax ħasbu li se jitilfu ħajjithom u resaq lejhom fuq il-baħar u inħasdu x'inrawh. Fir-rakkont tal-istess ġrajja, l-Evanġelista San Mattew jgħidilna li lil Pietru Ġesu stiednu jimxi saħdejh fuq il-baħar. Imma malli dan ra li r-riħ kien qawwi baża, naqsitu l-fidi u kien se jereq. Ġesu minnu fih mettidu u qabdu qallu: bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Din insibuha f'Mattew kapitlu 14 vers 31. Inti tfittex lil mulej meta tkun għaddej minn diffikultajiet u sfidi? Il-mulej dejjem jieħu ħsiebna, b'mod speċjali f'mumenti ta' tentazzjoni u diffikultà. Inti tafda fil-mulej li hu lest jagħtik il-qawwa u l-għajnuna li teħtieġ. Ġesu jassigurana li m'għandniex għalfejn nibżgħu jekk nafdaw fih u fl-imħabba kbira li hu għandu għalina. Meta l-maltemp u l-provi jgħeddu li jerquk, inti kif twieġeb? Twieġeb bil-fidi u tama fl-imħabba, l-għajnuna u l-preżenza ta' Alla miegħek? Mulej, enni nafda dejjem u qatt ma niddubita fil-preżenza u l-qawwa tiegħek li tenni. Fil-momenti ta' dubju u djufija, ħalli li jien niggranfa miegħek kif għamel Pietru. Għażiża Marija, itlob miegħi u għalija, ħalli l-fidi tiegħi titqawwa dejjem iżjed u nkun nista' nimxi l quddiem bla ma nikser lejn il-lemin jew lejn ix-xelluk, imma nżomm dejjem ħarsti fuq ibnek il-għażiż sa ma nasal għandu. Amen.